Gvern nazzjonalista kellu kollox lest sabiex tiddaħħal taxxa fuq l-iskart. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret fi Pjazza San George bit-tema Malta b'saħħitha Malta aktar ġusta, il-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli l-Ambjent u t-Tibdil fil-Klima Leo Brincat ikkwota minn dokument uffiċjali li kien bat l-eks segretarju permanenti fil-Ministeru ta' George Pulicino Chris Chantar li juri illi kollox kien lest u skedat biex tiġi introdotta taxxa dwar l-iskart fid-djar u r-residenzi kollha. Din it-taxxa wara kienet ser tiddaħħal ukoll fuq in-negozji. Il-Gvern ta' qabel bil-ħabi kollu bla ebda referenza fil-manifest elettorali tiegħu stqal ċarotont illi kellu pjan illi minn hawn sentejn oħra jiskatta mekkaniżmu biex eventwalment kull dar, kull negozju f'Malta jibdew iħallsu proporzjonalment għall-iskart kollu li jibda jiġi ġenerat ġewwa pajjiżna. Leo Brincat żvela dan hekk kif saret akkuża infundata li dal-gvern qed jaħbi taxxi ġodda fil-qasam ambjentali. Fl-aħħar ġimgħat il-Ministru Leo Brincat iddikjara li għalkemm kien hemm bosta suġġerimenti minn stakeholders sabiex jiddaħħlu xi taxxi ġodda fuq l-iskart, saħaq illi l-gvern m'għandux il-ħsieb illi jagħmel dan. Il-Ministru fisser kif bħalissa għaddej proċess ta' ristrutturar fil-Waste Survey li diġà qed jagħti l-frott, kif wara li ġew ikkummissjonati n-numru ta' studji indipendenti diġà tfassal pjan ta' ħidma illi qed jitwettaq. Il-Ministru Brincat fisser ukoll kif fil-Waste Survey nstab illi kien hemm proġetti approvati mill-Amministrazzjoni Nazzjonalista li minkejja li kienu ntefqu eluf kbar ta' euro għal konsulenzi fuqhom dawn waqgħu lura u nqabeż b'mod sostanzjali il-budget għalihom. Intant is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u Simplifikazzjoni Amministrattiva Michael Farrugia qal li Gvern Laburista minn barra li wiret il-monstru tal-MEPA kif kienet deskritta fir-rapport tat-telfa tal-Partit Nazzjonalista wiret miegħu ukoll dejn ta' 28 miljun euro. Kien għalhekk sostna Michael Farrugia li minn l-ewwel beda x-xogħol fuq diversi policies li kienu mħabbra tul dawn l-aħħar xhur flimkien ma' numru ta' konsultazzjonijiet pubbliċi. Hemm diversi policies tal-MEPA li eventwalment anka issa jkollna l-awtorità dwar l-ippjanar illi nħossu li għandhom bżonn jinbidlu. Jinbidlu għaliex għax mill-esperjenza urew illi l-affarijiet jew ma kienx jiftehmu sewwa, jew kienu ħallu ħafna dubju, nkella kienu ħallu ħafna twieqi. U aħna ħassejna li għandna nagħmluhom iktar sempliċi, iktar li jiftehmu minn kulħadd, ħalli pajjiżna nkun qed intuħu direzzjoni li hemm hija fit-triq it-tajba u ċertu affarijiet, ċertu żbalji illi saru fis-snin li għaddew ma jiġux jirrepetu ruhom. Michael Farrugia tkellem ukoll dwar kif għaddejja ħidma mid-Dipartiment tal-Artijiet bilan li jkunu konklużi kuntratti ta' każi fejn il-Gvern akkwista proprjetà mingħand il-privat. Is-Segretarju Parlamentari rrefera sejħa ta' interess ferba proprjetajiet tal-Gvern bħala parti minn inizjattiva biex postijiet li jistgħu jkunu riabilitati ma jibqgħux fi stat ta' abbandun. U għalaq billi qal li l-Gvern huwa kommess biex ikompli jaħdem għal ġid tal-familji Maltin biex Malta tkun aktar b'saħħitha u aktar ġusta.